Il-Prim Ministru Joseph Muscat ambetta li l-awtoritajiet ma jistgħux ilaħqu mal-ammont kbir ta' xogħol ta' kostruzzjoni li għaddej fil-pajjiż. Dan wara snin fejn il-Gvern ma ħax azzjoni sakemm finalment il-problema rigbet lill-awtoritajiet. Il-Prim Ministru kien affaċċjat bid-domandi tal-ġurnalisti wara li fil-pajjiż splodiet il-kritika miċ-ċittadini infushom li jinsabu nkwetati wara 4 każi fi ftit ġimgħat biss ta' binjiet li krollaw. Situazzjoni fejn l-industrija kibret ferm iktar mill-institutional capacity tal-istituzzjoni governattivi dik hija l-verità. U hemmhekk irridu naraw li din il-gap jitnaqqas kemm jista' jkun. Iffaċċjat mill-kritika li l-awtoritajiet naqsu milli jieħdu azzjoni f'diversi każi, il-Prim Ministru farfara li xqal li huwa impossibbli li wieħed ikun fuq kull sit fejn qed isir xi xogħol ta' kostruzzjoni. Ma nistgħux nibagħtu l-pulizija ma' kull kantun li qed jiċċala. Il-kummenti tal-Prim Ministru waslu fl-ewwel jum tal-proċess ta' konsultazzjoni dwar regoli ġodda f'dak li għandu x'jaqsam ma' skavaru kostruzzjoni, konsultazzjoni li bdiet it-tnejn u tagħlaq din il-ġimgħa stess b'kollox 5 ijiem. Il-proposti jinkludu żieda drastika fil-multi għal min ikompli bix-xogħol minkejja li jkun imwissi biex ma jagħmilx dan jew min jikser ir-regoli. Dan apparti, fost oħrajn, l-obbligu tal-preżenza ta' perit jew site manager f'mument meta jkun qed isir xogħol maġġuri kull meta tkun qed tittieħed deċiżjoni kruċjali. Id-dokumenti li ħareġ il-Gvern huwa xejn ħlief l-avviż legali li kien fassal l-aħħar Gvern Nazzjonalista 6 snin ilu u li jisset jiġi emendat. Prova oħra ċara li f'dan il-perjodu l-Gvern ta' Muscat m'għamel assolutament xejn fejn jidħol dan is-settur, perjodu li fih smajna b'diversi inċidenti wieħed wara l-ieħor u f'xi każi anke mwiet ta' ħaddiema fuq il-lan tax-xogħol. Intant wara li tagħlaq il-konsultazzjoni, l-abbozz ta' liġi mur quddiem il-Parlament tal-approvazzjoni u wara ta' sospensjoni attwali fuq xogħol ta' skavaru tqattih f'siti ta' kostruzzjoni.